Nilqakom għarrokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lejla iċ-ċogim. Il-kelma ċogim hija abbreviazzjoni li tfisser Commonwealth Heads of Government Meeting. Li xi ntgħidha hekk, Commonwealth Heads of Government Meeting, tinstema xi ħaġa vera tajba u vera bis-sens li potenzjalment tista' tagħmel ħafna ġejt u tbiddel id-dinja l-aħjar. Imma li xi ntaqbad l-abbreviazzjoni tagħha u tipprova tippronunzja, ċogim, tinstema qisha ditta ta' ċungam tal-qamel li x'int titfgħu bħal hekk ikun diġà tilef it-toma. Il-Commonwealth huwa avveniment kbir li jsir kull sentejn u li jsir biex ilaqa aktar minn 50 kap ta' stat li darba kienu taħt l-Ingliżi, li kienu taħt ir-Reġina Angliża. Huma jgħidu li jagħmluh biex ilaqgħu l-pajjiżi tal-Commonwealth u jaqduhom flimkien, imma fil-verità jagħmluhom biex ir-Reġina tal-Ingilterra tħossha tajjeb u tħossha li qed għandha l-poter fuq nofs id-dinja kif kellha darba. Dik hija l-istorja tal-Commonwealth, dik hija l-istorja taċ-ċogim full stop tafu kull mandkom tafu. Storja ħelwa ħelwa li bħalissa qed tiġi tiswal dal-pajjiż xi 7 miljun euro. B'7 miljun euro konna niftu fabrika żgħira ta' ċungam, nibdew nipproduċi ċungam tal-qamel jismu ċogim, nesportawh u naqilu aktar flus. Insomma, din ġimgħa tħabbar il-programm tal-attivitajiet ewlenin u ċerimonjali ta' ċogim. U hemm xi affarijiet li aħna għadna ma nistgħux nifhmu eżatt x'inhuma. Pereżempju, l-attività fejn Kamilla sejra fl-iskola primarja ta' Żejtun tagħmel storytelling li tfal f'ġurnata meta l-iskejjel kollha ta' Malta se jkunu magħluqin u fl-istess ġurnata fejn it-tfal kollha ta' Malta se jkunu qegħdin id-dar. Xi ħaġa oħra li ma nistgħux nifhmu hija r-riċeviment li qed jissejjaħ riċeviment għad-unur il-poplu Malti. Issa aħna fittixna dwar dan ir-riċeviment u sinna nafu li dan se jkunu mistednin għalih ir-Reġina, il-familja tagħha, il-gbarat kollha li se jkunu Malta ċogim, però għar-riċeviment għad-unur il-poplu Malti ħadd mill-poplu Malti mhu mistieden. Bażikament jisom qed jgħidulek ħa nagħmlulek parti sabiħ, parti lussus, se nagħmlulek il-kejk, se naqsmuh, se nġibulek ir-rigali, se nkantawlek happy birthday, imma inti m'intix mistieden, jekk tersaqlem narrestawk, titħall sinnalih u ħalli li nna nieħdu gost għalik. Il-puntu li dawn il-pajjiżi kollha li jiltaqgħu biex jiċċelebraw il-Commonwealth fiċ-ċogim kienu jagħmlu sens jiltaqgħu kieku għadhom taħt l-Ingliżi. Imma issa li m'għadhomx taħt l-Ingliżi, ħafna minnhom ma tagħmilx sens li jiltaqgħu. Hu minn Malta pereżempju. Malta huwa pajjiż demokratiku bil-libertà tal-espressjoni li fija għandek id-dritt tgħid li trid. Dan huwa pajjiż fejn live fuq television fuq il-programm Temi Bezzina tista' ċempillu tgħidlu li trid kull ma jkollok fuq l-istonku tiegħek u jgħidlek li jrid. U aħna nirringrazzjawk tal-li inti ignorant issa telefonata oħra 2-1-16 ma fim ċejn. Ma fim ċejn, propju qed taqbel ma dak li qed ngħid jien. Kemm inti kretin, għax vera int kretin. Jiena la oppożizzjoni u laqas gvern ma jimpurtani, sewwa. U l-poplu kollu jafu dan. 2-1-6-6-8-8-8-8. Issa sur ċuċ, aqta daqsxejn it-telefonati, ilha għaliex m'inti qed tifhem xejx qegħdin ngħidu. Minnu fil-gvern issa mhux il-Partit Laburista. Mela ilmi mhux ti kritika trid tgħid affarijiet li qed iweġġgħu lil poplu. U ma nistax insemmi 20 eżempju min għandu intelligenza mhux bħalek ta' li tidher li m'għandekx l-ebda forma ta' intelligenza, piżellu mill-gbar net inti, ma min għandu ftit intelligenza jifhem li għandna qegħdin nagħtu eżempji biex nibnu fuq dawk l-eżempji. Issa għandek xi ħaġa fuq l-istonku hi, mur ta' fejn għandek tmur u neħħiha hemmhekk. Issa aqta' għandna t-telefon għax irridu nkomplu bil-programm. U allura l-mistoqsija ovvja bħalissa hija għal fejn għadu jsir iċ-ċogim? Ma nafx. Iċ-ċogim huwa bħal dan il-monument. Huwa ħafna akbar u ħafna aktar gof milli taħseb, ħadd ma jaf eżatt għal fejn qed isir u se jkun oqda fuq l-istonku ta' ħafna Maltin. Il-puntu li kieku ċogim isir mingħajr ma jaffettwa l kull poplu fija u ma fijiex. Imma kull fejn isir iċ-ċogim jifriża l-pajjiż. Kull fejn isir jingħalqu l-iskejjel l-universitajiet u anke postijiet saħħ ta' xogħol. F'Malta diġà tħabba li se jingħalqu l-iskejjel u l-università. U din għall-ewwel tista' tidher idea ħelwa għax se tagħti ġurnata off lit-teachers u l-istudenti, imma li fil-verità hija tattika biex neħħi l-karozzi mit-toroq u li r-Reġina jkun jista' jgħidula toqgħod tagħti każ meta fil-midja jgħidu li Malta mifquqa bil-karozzi, f'Malta hawn 8 karozzi għal kull 10 min-nies imma ħadd ma joħroġ bihom fit-toroq. U kif qed insemmu t-toroq, il-ġimgħa l-oħra it-Times irrappurtat li bħalissa f'Malta qed jintefqu kważi 3 miljun euro biex jirranġaw it-toroq għaċ-ċogim. U meta l-ġurnalisti u l-midja staqsew għal aktar informazzjoni dwar fejn huma dawn it-toroq x'qed isir fihom u milli ma toroq se tkun qed tgħaddi r-Reġina, irrifjutaw li għatuhom informazzjoni għax qalulhom li this could compromise the security plan for this event. Jiġifieri inti qed tħallas għat-toroq li se tgħaddi minnhom ir-Reġina, imma m'għandekx dritt tkun taf milli ma toroq se tgħaddi r-Reġina. U aħna naħsbu li dinja inġustizzja kbira. Aħna nemmnu li għall-inqas iċ-ċittadin għandu jkollu dritt li jkun jaf minn fejn se tgħaddi r-Reġina. Fittixna, indagajna, tħallna fil-fond,
imma kif tistgħu timmaġinaw kienet impossibbli li jgħidulna minn fejn se tgħaddi r-reġina. Sakemm irrealizzajna li kienet ħafna aktar faċli milli konna qed naħsbu. Fittixna u investigajna biex insiru nafu minn fejn se tgħaddi r-reġina meta tkun hawnhekk, ma rridu xejdulna baqgħu ma qalulniex u ħriġna nsuqu fit-toroq, infittxu kull fenet jagħmlu xi xogħol fit-toroq għax dak ifisser li minn hemm żgur se tgħaddi r-reġina. Kxifna l-ewwel triq, sirna nafuha, triq ser Temiża mejt fl-imġar, minn hawn żgur se jgħaddi xi ħadd minn taċ-ċogim, għax din hija triq li tagħti għal għajntu fiha fenet jgħidu li se jkunu joqogħdu xirju żgbar taċ-ċogim. L-ewwel waħda ser Temiża mejt nafu li ma jgħid. Inkomplu fiċċu r-rotot tar-reġina. Naħseb sib noħra, din triq li ila tibki għarro għatar ma kmana xkem u fl-axar għamluwa. Di zgur se tgħaddi minna reġina. Ħani ċeki ħan kunċert? Fresk, fresk, gur għatgħaddi minna fi. Kif qegħdin taraw, kull tabella orange li hawn fit-toroq ta' Malta ifisser li se tgħaddi r-reġina minn din it-triq. Hawnhekk jidher li m'għandhomx bżonn jagħmlu l-għatar, ma imma nnutajna li qed jagħmlu bankina. Din it-triq ukoll qed nissuspettaw li hija waħda mir-rotot tar-reġina u l-bankina qed nissuspettaw li jagħmluha għar-reġina wkoll. Infatti qed ngħidulha bankina tar-reġina. Ma nafx ħadd tagħmel biha reġina, imma għamlu ilha. Din hija triq oħra li qed jirranġaw la Central Strip darba, din hija triq li tagħti għall-imrieħel imma wkoll għall-ħattart fejn hemm il-palazz tal-President fejn ġi rivelat li se tkun qiegħda toqgħod ir-Reġina. Jiġifieri din is-Central Strip x'aktarx għar-Reġina wkoll għad trid jimlewilha bil-fjuri naturalment biex tkun tista' tgħaddi minnha. U l-Coast Road, il-famuża Coast Road, dan mhuwiex proġett li beda issa għar-Reġina, imma proġett li ilu ġej mill-gvern ieħor, imma issa huwa l-mument opportun biex jinfetaħ u jidher li fl-aħħar forsi għal meta tiġi r-Reġina il-Coast Road ħadd tinfetaħ. U soqna l-airport, għax għedna jekk ir-Reġina tinżel bl-ajruplan l-airport, bil-fors li xi triq viċin l-airport. Għamlu l-tarma kozibna. Il-marsa u t-toroq ġodda bit-tarma, tant huma ġodda għadhom laqas għamlulhom laqas żebħulhom il-lines ta' traffic. Tiżgur tgħaddi minna r-Reġina bil-fors. Sibna oħra triq għajndwil li tagħti għall-Kalkara fejn ir-Reġina se jkollha xi ċerimonja speċjali. Triq oħra l-estaq nadifa bil-lines miżbwejn lesti għal meta tiġi r-Reġina. Qed inħossha tant friska u nadifa li qed iħoss li tista' nimtet fuqha. Naħseb lesti, dorna t-toroq f'Malta li qed jagħmlu x-xogħlijiet fihom u nistgħu ngħidu b'ċerta ċertezza li dawn it-toroq se tgħaddi r-Reġina minnhom. Jiena ġbart blokka tarmak, nimmaġina li blokka tarmak mill-għal biex tikkommemora is-sena li fija ġiet ir-Reġina u li fija ftaħna l-Coast Road u rranġajna ħafna toroq li tant konninna nokorbu biex nirranġaw. Jekk tixtiequ takkwistaw biċċa tarma kommemorattiva tas-sena meta ġiet ir-Reġina u rranġaw nat-toroq, ċemplulna jobatulna Facebook. Nifhem illi ħafna minnkom jistgħu jkunu rrabjati għax min jaf kemm ilkom tiġru wara l-Kunsilja u l-Gvern biex irranġawlkom it-triq u ma rranġawlkom xu saqt jirranġaw għar-Reġina, u allura nixtieq lilhom. Ninaqdu flimkien bħala poplu. Intom li għandkom triq li lkom tkorbu biex irranġawilkom. Intom li ċempiltuli bla kantunier biex niġi niffilmja għad ma kellix ċans niġi. Eni naqdu flimkien. Aqbdu tablets jew mobile jew computers li għandkom. U niktbu fuq Facebook jew fuq YouTube jekk taraw fuq YouTube. Jien nixtieq li r-Reġina tgħaddi minn triq u semmu triq li tixtieq li r-Reġina tgħaddi minnha u wara iktbu hashtag rotot tar-Reġina. Kulħadd jiktibha aħna mill-lejn issa wkoll jiena nixtieq li r-Reġina tgħaddi minn din it-triq u għamlu post biex forsi biex forsi jarawa jgħaddu r-Reġina mit-triq tagħkom u ma tafx kif jirranġawilkom. U jekk ma jaqdunix, jekk ma jgħaddux ir-Reġina mit-toroq li rridu aħna nagħmlu hekk l-aħwa. Dakinhar li jkun hawn ir-Reġina niftehmu kollha flimkien u kulħadd joħroġ idur dawra bil-karozza. Noħorġu nduru dawra fil-vojt, ma jimpurtax, bla sens induru x'imkien fit-toroq. Basta nwaħlu l-Malta bit-traffic u nwaħlu r-Reġina fit-traffic. Tinsewx, hashtag rotot tar-Reġina. Aktar ħsibijiet mill-istonku tiegħi għall-istonku tagħkom il-ġimgħa d-dieħla f'xaraba.